Kontra dak li kien ippubblikat fuq xi gazzetti lokali, sitwazzjoni dwar każi ta' separazzjonijiet f'Malta baqgħet ma nbidlitx u dan minkejja wkoll it-dħul tad-divorzju f'pajjiżna. Ġurnali lokali rrappurtaw li kien hemm żieda rekord ta' separazzjonijiet, iżda jirriżulta li din l-istatistika ma kinitx ibbażata fuq kemm ġew irreġistrati każi ta' separazzjoni imma fuq kemm saru ittri ta' medjazzjoni. Ma tistax tajt jekk kien hemm pereżempju 1000 ittra ta' medjazzjoni mela kellek 1000 separazzjoni ġdida. Intant statistika maħruġa mill-Uffiċċju tar-Reġistru Pubbliku tgħid li s-sena l-oħra kien hemm 648 każ ta' separazzjoni. Dan fil-waqt li bejn is-sena 2004 u s-sena 2013 kien hemm aktar minn 5000 każ ta' separazzjoni. Bil-liġi koppji li jkunu se jisseparaw iridu jgħaddu minn proċess ta' medjazzjoni li jwassal għal ftehim jew rikonċiljazzjoni bejn il-koppja. Il-medjazzjoni ma ssirx biss għax koppja tkun trid tissepara, imma ssir ukoll bejn koppji li jkunu ilhom isseparati imma jkollhom bżonn jemendaw il-kundizzjonijiet tas-separazzjoni bħal fil-każ ta' aċċess jew manteniment ta' tfal. Jista' jkun hemm koppja li qatt ma kienu miż-żewġin u jersqu għal medjazzjoni fuq kwistjonijiet li jirrigwardjaw l-itfal. Jeżistu każi wkoll fejn koppja tippreżenta talba l-medjazzjoni għal aktar minn darba. Apparti minn hekk jista' jkun hemm raġunijiet proċedurali li minħabba fihom l-istess koppja jippreżentaw il-medjazzjoni iktar minn darba. Jew għax ikun għadda iż-żmien li suppost pereżempju jew għax kombinazzjoni jiftħu l-ittra tal-medjazzjoni kemm ir-raġel u kemm il-mara. Intant is-Segretarju Parlamentari għall-Ġustizzja Owen Bonnici qal li hemm bżonn li l-proċeduri ġudizzjarji jassiguraw lil koppji li jridu jisseparaw illi jingħataw l-għajnuna meħtieġa biex fejn hu possibbli jaslu fi ftehim.